Illum is-servizz pubbliku qed iniedi aktar servizzi governattivi minn fuq il-mobile. Dan bil-għan li jkompli jilħaq il-viżjoni tiegħu ta' gvern disponibbli 24 siegħa kuljum matul il-ġimgħa kollha u minn kull imkien. L-ewwel tnedija kienet saret fl-2017 meta dakinhar ġew varati 21 mobile app fl-imkien ma' 10 siti elettroniċi aċċessibbli minn fuq il-mobile. Sena wara tnedew 13 il-mobile app u 10 siti elettroniċi oħra. Illum, ftit xhur biss wara, l-ammont ta' mServices żdied għal aktar minn 70. Dan minn barra servizzi addizzjonali li ġew introdotti f'mServices eżistenti. Is-sett li qed jitneda llum ikopri diversi oqsma fosthom in-negozju, l-agrikoltura u l-provvista ta' dawlu l-ilma. Is-siti elettroniċi l-ġodda ikopru fost oħrajn l-oqsma tal-ambjent u l-edukazzjoni. Ġew introdotti wkoll servizzi ġodda f'mobile apps li tnedew f'Marzu li għadda. Ewlenin fost iżviluppi teknoloġiċi hemm il-possibilità taħlasijiet direttament mill-mobile app, kemm għall-attivitajiet kulturali kif ukoll għall-ħlasijiet tat-taxxa. Il-mobile huwa sempliċiment għażla oħra għad-dispożizzjoni taċ-ċittadin għax jikkumplementawh hemm il-ħames ċentri reġjonali ta' servizz.gov. Is-sit elettroniku servizz.gov.mt li jiġbor il fuq minn 8 servizz governattiv, il-free phone 153 u l-indirizz elettroniku servizz@gov.mt. Aktar servizzi governattivi, aċċessibbli minn kulħadd, kull imkien.